Jiena ninaqat mal-Prim Imħallef fl-awguri tiegħi lill-Imħallef Abela u l-Maġistrat Merċieqa. M'għandix dubju li kemm l-Imħallef Abela kif ukoll il-Maġistrat Merċieqa huma nies ta' integrità li se jkunu kapaċi jolew il fuq mill-esperjenzi l-oħra kollha in their other life ħanajdulhom hekk biex tassew iwettqu l-ġustizzja għamja kif ngħidu. Bħalma dejjem nagħmel nfakkar ftit jiena. Nfakkar l-aktar biex nsemma l-vuċi ta' dawk l-aktar fostna li ma jitkellmux, it-tfal. Il-bieraħ kien il-Jum Internazzjonali, il-Jum Dinji ta' tfal, fejn nfakru id-drittijiet ta' tfal, kellna ħafna ċelebrazzjonijiet ta' dan fid-diversi skejjel u anke organizzazzjonijiet oħra. U xtaqt passoltu nfakkar li għandna konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet ta' tfal, is-CRC, li hemm outlined drittijiet li għandhom x'jaqsmu wkoll fejn jidħol il-qasam tal-ġustizzja. Id-dritt ta' tfal li jinstemu, imma wkoll mhux biss jinstemu u l-ambjenti li jinstemu fihom. Dal-jiem kellna wkoll esperjenza ta' persuna, ta' tifla li kienet parti minn kawża dwar abbuż u ddiskriviet b'mod fil-fema tiegħi inkwetanti l-ambjent li fiha din it-tifla ġiet mitluba biex tixed li kellha tpoġġi bil-qiegħda fil-kurutur dejn familjari saħansitra tal-akkużat. U allura nappella biex l-awtoritajiet tagħna jikkonsidraw anka il-mudell Iżlandiż ta' Children's House fejn it-tfal jittieħdu f'ambjent neutrali fejn ikunu qed jinstemaw mill-professjonisti kollha ma' wiċċ imbiċċ ma' persuna waħda. U li wkoll il-każ jinqata', jiġifieri il-parteċipazzjoni ta' tfal tkun ta' darba u mhux b'mod repetut, bl-iskop li l-healing process ta' tfal f'dawn iċ-ċirkustanzi ikun jista' jibda immedjatament u mhux wara li jkun hemm proċeduri li jkunu lengthy u allura il-healing process ta' tfal jiġi stolb. Irrid infakkar fil-guidelines tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa on Child Friendly Justice. Dawn il-guidelines li ġew adottati mill-Kummissjoni tal-European Union u li wkoll tħeġġeġ lill membri stati biex jagħtu każ dawn il-guidelines huma importanti f'dan is-sens fejn jidħol it-twettiq tad dritt tat-tfal artiklu 12 tal-Konvenzjoni dwar id-drittijiet tat-tfal li t-tfal għandhom dritt jinstemu imma wkoll jagħti guidelines ċar ta' bliema mod ukoll dawn it-tfal għandu jkollhom l-aċċess għall-ġustizzja. U biex tassew nfakkarkom ġibt kopja tiegħu, Ministru, ġifri għandi kopja għal kulħadd u lilkom ukoll Imħallef Abela u Maġistrat Merċieqa. Ġibtilkom kopja biex ma tinsewx għax ħadtilkom raskom u nirringrazzjakom. Nawgura mill-ġdid lill-Imħallef Abela u l-Maġistrat Merċieqa xogħol siewi fl-aħjar interess tal-ġustizzja imma wkoll fl-aħjar interess tal-aċċess tat-tfal għall-ġustizzja.